Ħabib tiegħi għadu kemm taħ riħ tal-puplisija. It-tabib issa bagħtu għall-fiżjoterapija. Kif tista' tgħin il-fiżjoterapija fil-każ ta' puplisija? Il-kura ta' pazjent li sofra minn attakk ta' puplisija hija komplessa u hija speċjalità fil-qasam tal-fiżjoterapija. Kif wieħed jista' japprezza, l-attakk ta' puplisija huwa xi ħaġa kbira persuna, xi ħaġa traumatika fejn parti jew partijiet tal-moħħ jiġu affettwati b'nuqqas ta' demm, nuqqas parzjali jew komplett ta' demm. Allura l-effett jista' jkunu fuq il-ġisem tista' tgħid minn minimi għal saħansitra anke mewt. Il-terapista għandu x'jaqsam mal-effetti fiżiċi tal-puplisija fejn hu jgħallem lill-persuna titgħallem dawk l-skills, dawk it-tools, dawk il-movimenti li jkun tilef minħabba l-attakk ta' puplisija. Meta d-demm ma jibqax jasal lejn il-moħħ, jonqos l-ossiġnu. Huwa hawn li jseħħ l-attakk tal-puplisija. Il-puplisija twassal biex il-persuna jkollha blokk f'partijiet tal-ġisem kif ukoll fit-taħdid. Il-priorità numru wieħed ta' meta pazjent isofri attakk ta' puplisija hija li jiġi stabbli min-naħa medika. Jiġifieri pazjent jidħol l-isptar, jisiru t-testijiet neċessarji u tiġi d-diagnosi tal-attakk ta' puplisija. Minn hemmhekk imbagħad irid jiġi stabbilit x'tip ta' puplisija hija, jekk hix hemorrhagic stroke fejn ikun hemm hemorraġija fil-moħħ, jew inkella ischemic stroke fejn ikun hemm shutdown komplett ta' demm u dik il-parti tmut jew parzjalment tmut. It-terapija tidħol once li l-pazjent ikun stabbli. Meta jtuna go ahead it-tobba, it-terapija tibda sa minn 24 għal 48 siegħa wara l-attakk ta' puplisija, jibda kemm jista' jkun malajr għaliex aktar ma nistimulaw dak il-partijiet li ġew affettwati, aktar hemm ċans li l-abilitajiet li persuna jkun tilef jerġa' jirrigenjhom mill-aktar fis possibbli. Xi każijiet ta' fiżjoterapija jistgħu waslu biex il-persuna tkun ipparalizzata totalment. F'każ li l-persuna ma tkunx tista' tiċċaqlaq, xorta ssir xi tip ta' fiżjoterapija? Mhux kull stroke, mhux kull puplisija taffettwa l-persuna l-istess. Jiġifieri hemm min taffettwah f'affarijiet fiżiċi biss u hemm min taffettwah f'affarijiet ta' vista jew ta' smieħ biss. Ħafna mid-drabi l-poplu għandu idea ta' persuna li sofra attakk ta' puplisija, ta' pazjent ġo siġġu tar-roti bil-minkeb u bil-pols mawweġ, b'saqajh ma jistax jiċċaqlaqhom. Sfortunatament din l-istampa mhijiex daqshekk vera, mhijiex ċara u mhijiex vera. Għaliex ħafna drabi, anzi, meta pazjent ikun sofra attakk ta' puplisija, il-muskoli jkunu morbidi ħafna, jkunu soft ħafna, flaċidi, u ma jkun hemm kważi moviment xejn. It-terapija f'dal każ tkun aktar intensiva, aktar milli kieku fadal ftit moviment, għax meta jkun fadal ftit moviment, il-pazjent jiġi jipprova l-interess biex jipprova jagħmel xi ħaġa hu. Meta ma jkunlux moviment xejn, it-terapista mhux biex trid jistimula il-moviment, imma jrid juża apparat biex jistimula dak il-moviment, eżerċizzji biex jistimula dak il-moviment, eżerċizzji biex jippreveni milli jkollu pressure source, milli jkollu selħiet, milli jkollu contractures, jiġifieri il-ġogi jibbiesu. Jiġifieri il-fiżjoterapija f'dal każ hija importantissima anke jekk il-pazjent mhux qed jiċċaqlaq. Il-fiżjoterapija f'każ ta' puplisija tvarja minn eżerċizzji relatati mal-iżvilupp tas-saħħa kif ukoll eżerċizzji b'użu ta' apparat apposta. Jiena nazzar dan ngħid li qatt ma tqajt ma' programmi per se, ġifieri inti bħal medna qabel ma tistax tikklassifika kull tip ta' stroke fl-istess fi gruppi. Però għaw approaches, għaw schools of thought li huma l-istess u jvarjaw kważi minn pajjiż għal pajjiż. Per eżempju, f'Malta nużaw ħafna l-metodu li jużaw fl-Ingilterra, dak li jseħħel Bobat approach. Fil-Skandinavja, per eżempju, jintuża dak li jseħħel Johnston approach li huwa approach iktar passiv. Għalhekk, aktar mill-programmi u protocols li jintużaw fuq gruppi ta' pazjenti, aktar nużaw approaches differenti skont il-każijiet tal-persuna, skont l-effetti li kollu minħabba l-attakk ta' puplisija. Tikka aktar dwar saħtek. Kontu tafu li d-demenzja mhux bil-fors tolqot persuni anzjani? Ma nsibux tip wieħed ta' demenzja,
iżda tipi varji li jġorru magħhom sintomi differenti. L-aktar tip komuni ta' demenzja hija l-Alzheimer, li taffettwa ma' 60% tal-persuni milquta mid-demenzja. Teżisti mbagħad il-kundizzjoni Creutzfeldt-Jakob, li hija kkawżata minn tibdil radikali fil-proteini tal-moħħ. Tibdil li wassal għal telf ta' memorja, problemi ta' mġiba u problemi ta' moviment. Tip ieħor ta' demenzja hija dik magħrufa bħala Lewy, fejn minbarra l-problemi ta' memorja, wieħed ibati wkoll bl-insomnia, b'alluċinazzjonijiet u problemi fil-mixi. Dawn huma biss 3 tipi ta' demenzja. Wieħed għandu jagħti każ mill-ewwel ta' xi sintomi li jibdew jitfaċċaw, ħalli bekk wieħed jibda kura mill-ewwel. Tikka aktar dwar saħħtek nhar it-tnejn.